Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Le Naturelle, Valio, All-Italia, Elmli, Strand Palace Agency Limited, Miracle Foods, Interspa Supermarkets u Denby by Greg and Elul. Bibjien lesta likum għal programm ieħor What's Cooking flimkien mi għal 25 minuta. Illum irrid nibda issa għax għandi l-karamella lesta biex nagħmlu l-caramel sauce. Mbagħad ngħidilkom sa nagħmlu. Jien hawnhekk għandi 250 gramma sokkor u 100 millilitru ilma. U li għamilna qegħdin nagħmlu il-caramel sauce. Dak għamiltu soft caramel, żidna dik il-krema issa, kellna 140 gramma krema u hawnhekk qegħdin nagħmlu il-caramel sauce. Mela 220 gramma zokkor kosta u tfajna 100 millilitru ilma. Ħallejnihom isiru karamella u dak il-ħin golden caramel tfajna issa il-krema. Ħanitfa' ftit iktar u dik hija l-caramel sauce biex nispiċċawha. Ħanżidu 50 gramma butir u ftit milk, so salted caramel. U għalfejn qegħdin nagħmlu l-caramel illum. Għax illum iż-żewġ riċetti huma dawn. Ħanagħmlu an open apple gullet with pecans u cinnamon. U sa nagħmlu dan il-caramel dripping sauce għal fuq kif ukoll il-vanilla ice cream. U tieni riċetta għandna torta ħelwa bl-ricotta u bil-berries. Dan huwa lest, jien nista' nneħħih minn fuq in-nar u hawnhekk qegħdin taraw il-caramel sauce. Għodu attenti li ma tinħarqux għax dan jikwi ħafna. Dan sa nneħħih minn fuq in-nar. Caramel sauce trid tiksaħ għal iktar tard. Ħanamlu hawnhekk, dan huwa mitfi, okej. Mela, lesta, għax dik hekk ma titwax il-krema dak il-ħin eżatt, il-karamella ssir sewda u tittarmija. Għalhekk kelli naqra ġen. Dik lesta l-caramel, salted caramel sauce. Ħaniġi hawnhekk bil-kwiet issa. Għandi l-food processor għal min jafni sew. Tafu li jien inħobb nuża il-food processor għal aġina, okay? Għal aġina ħelwa kif ukoll tat-torti. Ħanamlu l-aġina. Hawnhekk għandi il-food processor, ħanitfa' 450 gramma plain flour. Ħanżidu wkoll 200 gramma butir fin. Mela dak tmur hemmhekk għandna 120 gramma icing sugar u nofs il-qoxra maħkuka ta' l-ummija. Mela, il-qoxra maħkuka ta' nofs l-ummija. Ħanżidu wkoll qisu kuċċarina vanilla extract u hawnhekk għandna l-butir. Għandi 200 gramma butir fin. Mela ħanitfa' dan hawnhekk. Issa. Jien ħanqattaw biċċiet importanti li l-butir fin toħorġuh mill-fridġ dak il-ħin meta nkunu qegħdin nagħmlu l-aġina għat-torti jew l-aġina ħelwa. Importanti li tkun chill, li tkun kiesħa. Issa kull ma sa nagħmlu nibbrizzjaw flimkien jiġi jisu breadcrumbs. Okay? Issa li għamilt ukoll nistgħu naqduha bl-ilma. Jien illum għandi bajda hawnhekk ħanuża bajda sħiħa u mbagħad inkompli wkoll bil-ilma hekk hemm bżonn, imma nistgħu nużaw ħalib jew ilma proprja l-aħjar li nużaw l-isfa tal-bajt. Okay? Mela, ħanimsaħ ftit il-mejda, taf kemm inħobb inżomm kull imkien nadif. Mela żewġ riċetti tal-lum huma dawn. Għandna dawk il-apple and pecan gullets with cinnamon, ħanagħmlu dak il-caramel sauce li ċarċar fuqhom, kif ukoll għandna il-vanilla ice cream u hawnhekk qegħdin nagħmlu l-aġina wkoll għal torta tal-ricotta ħelwa bil-berries. Issa li xtaqt ngħidilkom illum huwa dan. Din hija riċetta għat-torta, imma ħanagħmlu wkoll riċetta eżatti l-istess bħal-aġina għal dawk il-galettes. Mela din ir-riċetta għal żewġ riċetti tridu tagħmluha doppja. Waħda qed nagħmilha għal torta tal-ricotta li verament hija tajba u l-oħra l-istess għal dawk il-gallets. Mela ħanżidu il-bajda
U jiena hawnhekk għandi l-ilma ġollatu. Ħanitfa' nofsu għalissa. U nibdew nibblizzjaw. Taraw kemm faċli nagħmlu l-aġina ħelwa jew inkella tat-torti bil-food processor. Issa li jiġri kollox jaqgħad flimkien u tibda ddur u tfiha. Once li taqgħod u tibda ddur, tħallu ix iddur u ddur u ddur għax l-aġina tiġik elastiku. There you go. Voila. Lesta. Aġina ħelwa verament tajba. Issa idealment dina bil-nużawa nitfawa ġol fridge għal 15 minuta jew nofsija. Palli namlu tal-figolju l-aġina ħelwa l-oħra. Issa ħana ix ta' nagħmel, ħankompli hawnhekk innaddaf u nkompli biex innesti biex nagħmlu dik it-torta ħelwa. Lesti biex nagħmlu t-torta tal-irkotta, verament hija riċetta tajba, kremuża bl-irkotta, bil-berries, bil-lumi, ħanamlu hekk ara. Jiena hawnhekk għandi bżonn, mela ħanerġa' niċċekkja 350 gramma irkotta. Issa dawn għandhom 200 gramma ġo fihom, għandi bżonn kważi din koll u għandi waħda hawnhekk diġà ġol skutella. Mela din hija torta ħelwa tal-irkotta u l-berries. Ma li ħanitfa' kważi kollox sa nħalli ftit hawnhekk. Tajjeb. Nieħidaw minn hawn. Issa ħankomplu nżidu dawn ingredienti ġo fiha. Mela għandna bżonn il-qoxra maħkuka ta' nofs lumija, għandna bżonn kuċċarina vanilla extract, żewġ imaref corn flour, sa jgħinu biex taqgħad din bħala riċetta, u għandna bżonn ukoll caster sugar, 130 gramma zokkor caster. Issa kull ma se nagħmel hawnhekk, ħanħawwad kollox flimkien u mbagħad inżidu il-bajt. Għandna 3 bajdiet hawnhekk. Issa din hija l-bażi ta' din it-torta ħelwa. Bħala tomit li nżidu magħha vurdi llum sa nkun qed nuża berries tal-freezer. Tistgħu tużaw berries friski, chocolate chips, nuts, konfettura. Jien ġast qed nagħmel ir-riċetta bażiċi hawnhekk, magħha żidu li tridu. Mela għandna bżonn 3 bajdiet. Jien ħanagħmel hekk ara. Ħankissirhom hawn ġew. 1, 2, 3. Ħalli ikun hemm xi qoxx ma titħollix hawnhekk. Dawn dieħlin hemmhekk. Mela kellna t-zokkor, l-irkotta, il-lumi, il-vanilla u l-3 bajdiet. Issa qabel rajtuni nagħmel l-aġina ħelwa. Issa kull ma għamilt u din hija importanti. Għandi hawnhekk a spring bottom tin, okay, vurdi l-qiegħ jinqala. Dellikta b'naqra butil u hawnhekk użajt nofs l-aġina biex ksejna il-qiegħ u l-ġemp. This is a fluted one, vurdi għandha d-disin. Li ħanagħmel issa, ħandellek il-ġemp b'naqra isfra tal-bajt. Ma dit-taħlita ħanżid naqra berries issa, mela ħanurikom x'sa nagħmlu. Illum qed nuża berries tal-freezer. L-imqassijiet hawn. Mela s-samil huwa dan. Ħanaqbad nofs it-taħlita u nitfaħħa hawnhekk fil-forma. Issa ħanaqbad ftit minn dawn il-berries u nifrixhom hekk. Naħseb biżejjed hekk użajt qisu nofs pakkett naħseb. Ħanaqbad kuċċarina jew marfa u nifrixhom hekk. L-idea li mhux qed inħallathom hawnhekk mat-taħlit huwa li ma rridx li dawk il-berries iċċabsu kull imkien, okay? Issa ħanaqbdu il-kumplament tat-taħlita u nitfawha fuqha. Okay, naqra messi qed nipprova naġel u ma nagħmilx mess. Ħanimsa hawnhekk. Issa, sadattant li kont qed nagħmel jien qabel ġejna biex innistu din it-torta, għamilt nofs l-aġina biex ksejt il-qiegħ u mbagħad in-nofs l-ieħor tajthom strixxi u malji u affarijiet hekk ara. Għandna l-malji
Dawn huma tliet biċċiet immaljati flimkien. U hawnhekk kara. Issa, li se nagħmlu huwa dan. Sa tkun naqra delikata din. Ħanipprova nagħmel disin partikolari. Peress li din hija naqra mxarba, jista' jkun li ma taħdimx, imma ejja nipprovaw. Mela, qegħdin taraw x'qed nagħmel. Mela, issa naqbad hekk u hekk u nitfa' din fuqhom u nerġa' nagħlaq. U mbagħad naqbad dawn u dik u naqbad xi ħaġa oħra u nitfagħha hawnhekk. U nerġa' nitfa' din fuqha. So qegħdin nagħmlu tip ta' lattice, okay? Ħanerġa' naqbad mela jien irid nikxef din. Mela 1, 2, 3 u naqbad din u nitfagħha hemmhekk. U dawn jerġgħu jiġu hawn. U naqbad dawn mela alternative, u di waħda wara l-oħra. Ħanaqbad din u nitfagħha hawn. U nkunu qegħdin nagħmlu dissin verament sabiħ fuq din it-torta. Ħanaqbad oħra, nagħmel hawn. Issa din iridu ndaħluha ġol forn 90 degrees Celsius għal xi 35 minuta. Ħanerġa' nagħmel oħra hawnhekk għax fadal li naqra spazju. Mela 35-40 minuta bħala temperatura kif għattilkom xi 190. U hekk. Intkom ma tistgħux taraw x'qed nagħmel, ħanneħħi żejjed fil-wiċċ, intellika bl-isfra tal-bajt ġol forn għal dak il-ħin u niġu lura biex nippreparaw għal apple galettes. Sadattant għamilt aktar preparazzjonijiet. Ma noqgħodx inqaxxar it-tuffieħ qudiemkom u noqgħod inqatta' u le dak huwa ħela ta' ħin, dak diġà għamiltu u hawnhekk ninsabu bit-taħlita lesta kull ma għamilt. Hawnhekk għandi 5 tuffieħiet. Għaxxarthom neħejt is-skuk fin-no tan-nofs u għamilthom slices. Ġo taġent fajt 50 gramma jew 40 gramma butir fin u 3 maref zokkor ismar. Ħallejthom jinħallu flimkien u mbagħad tfajt it-tuffieħ u sajjartu għal 5 minuti biex jirtab. Hawnhekk issa ħanżidu pecan nuts. Għandi ftit cinnamon, jisu kuċċarina, u għandi wkoll il-apple sauce. U dan se jkun il-mili għal din ir-riċetta li huma il-galettes bl-għaġina ħelwa. Dak il-caramel sauce li għamilna huwa għalihom. Jien ma sa nagħmel ħanżid l-apple sauce għal iktar toma u anki għal il-fatt li l-apple sauce huwa kremus. Ħanħaltu kollox flimkien li għamilt ukoll diġà għamilt taħlita ta' għaġina oħra. Fuq l-istess taħlita li għamilna qabel, għamilt oħra b'450 gramma tqiq u kull ma sa nagħmel issa ħaniftaħhom tondi, roti u niġu lura biex naraw kif nimlewhom u nagħlquhom. Kif għattilkom jiena hawnhekk ftaħt l-għaġina kienet ta' 450 gramma tqiq u kellna 200 gramma butir. Hawnhekk ftaħt żewġ rounds, di r-riċetta tagħmel 2. Hawnhekk għandna dak il-mili bl-apple sauce, it-tuffieħ, il-pecan nuts, it-zokkor ismar. Vera tfuħ. Iżda din jgħidula tip ta' cobbler jew galette. Cobbler bl-Ingliż, galette naqra iktar Franċiża, naqra iktar posh. Hekk Mr. Żbal il-galette ikollha l-frangipan m'iniex ċert. Mela ħanaqbdu l-isfra tal-bajt u ndelku il-ġemp. Again, din m'hemmx għalfejn taqtala il-ġemp biex tiġi perfetta, tista' tkun naqra stil rustiku. Kull ma ħnamlu, naqbdu dawn, u issa bħal meta nagħmlu l-ftira awċija, naqbdu żejjed u nkebbuh fil-wiċċ. Dak li rridu nagħmlu. Nagħmlu piegi sbieħ.
u nafsu. Nerġa' nagħmlu oħra. Palessi din tgħidu Manuel kemm kollox tagħmlu jidher faċli. Għax tgħiduli bil-messaġġi kemm iġġib l-ikel jidher faċli biex tipprepara. Fil-verità ma nagħmilx ir-riċetti diffiċli. Palessi qed nisma' l-camera person iva jien kieku nagħmilha u vera x'għandek smajtek tgħid faċli ma tistax tgħid li mhux faċli. Issa hekk joqogħdu fuq l-istess tray, tista' tpoġġihom fuq l-istess tray. Jien għandi feeling li issa joqogħdu jew mhux sa joqogħdu. Somma jien preparajt tnejn. Jien diġà għamilta fuq il-karta strazza jew mhux karta strazza, karta forno. Id-differenza bil-karta strazza u l-baking paper huwa ħafna. Il-karta strazza teħel ma' ċertu affarijiet, ċertu għaġejn u affarijiet, mela ħanaqbdu issa egg wash u dawn sejrin ġol forn temperatura ta' 200 degrees Celsius. So propri li sa nagħmel ħan nistenna li ssir it-torta tal-ricotta u mbagħad indaħħalhom ġol forn. Issa biex nispiċċawhom ukoll il-glaze huwa importanti. Nabdu ftit sokkor u nagħmlu zokkor fil-wiċċ biex tagħmel dik il-crust ta' zokkor. Kif għatilkom din sa nservu b'dik il-caramel sauce li għamil fil-bidu tal-programm kif ukoll il-vanilla ice cream. Mela ħanorilkom. Kunu abbondanti bit-zokkor għax vera jiġi sabiħ. Marija, u ħanorikom il-caramel sauce ara xit jobija. Yes. Yummy. Mela dawn ġejjin sejrin ġol forn 35 minuta fuq temperatura ta' 200 grad Celsius u niġu lura biex nagħmlu l-programm illum biż-żewġ riċetti ħelwin. Hawn. U hawnhekk għandna kollox lesta għalikom final l-aħħar preparamenti għandi l-ġilat tal-vanilla. Mela qabel ngħidilkom x'sajjarna llum ħanispiċċaw iż-żewġ riċetti. Mela hawnhekk għandna l-icing sugar fuq il-kobla. Għandna l-ġilat tal-vanilla. Naqra iktar hawnhekk. U biex nispiċċaw dak il-caramel sauce u kelmuni fuq din ir-riċetta. Ara xini sabiħa il-cobbler jew il-gallet hemmhekk dak l-apple sauce, il-pecan nuts, il-caramelized apples, għamel dik l-aġina ħelwa ġol forn u mbagħad dak il-caramel sauce iċċarċar fil-wiċċ u l-ġilat tal-vanilla. Oh my god, ġennintom hawnhekk illum il-camera staff, kulħadd jistenna biex jieħu biċċa. U hawnhekk it-tieni ħaġa għandna dik it-torta hemmhekk tal-ricotta, torta tal-ricotta bil-berries. Għamilna l-istess aġina ħelwa li jisom ittebbaw l-ricotta verament kremuża. Għandna l-aġina ħelwa, insomma żewġ riċetti verament tajbin għalikom illum. Nispera li ħadtu pjaċir, aħna nintaw il-ġimgħa d-dieħla għal programm ieħor What's Cooking. Ciao! Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Le Naturelle, Valio, All Italia, Elm Lee, Strand Palace Agency Limited, Miracle Foods, Interspa Supermarkets u Denby by Greg and Elul.